mittini gwera dinija lawn f'pajizna it-tihdu bis tlet voti ta' fiduċja fil-gvern. Fil-ħas tal-lum Lorenz Gonzi talab din il-fiduċja wara li ħassu fiduċjat fil vot dwar il-mozzjoni ta' trasport pubbliku. Dan il-vot segwa diversi ostakoli li faċċja fil-Parlament matul din il-leġislatura. L-ewwel problema kienet dwar il-konkatedral ta' San Juan fejn Lorenz Gonzi kellu jirtira dan il-proġett lejliet li kien se jittieħed vot fil-Parlament għaliex numru ta' deputati nazzjonalisti kienu se jivvotaw kontriħ. Intoppiħor għal-gvern fil-Parlament kien meta deputat nazzjonalista Mario Galia jivvota favur l opposizjoni kontra l tal-kontrat li BWSC għall-estensjoni tal-Power Station f'dal-limara. Fil-kwistjoni tal-dawlu l-ilma, il-Prem-ministru faċċja kritika interna meta fil-Parlament għalli li kien se jivvota bil-qalb kontra l-Roħs fil-kontijiet. Dwar iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li Lorenz Gonzi ta' lilu nnifsu lill-Ministri tiegħu, il-Prem-ministru iffaċċjaw kol pressjoni mid-Deputati Nazzjonalisti fostom Jean Pierre Farrugia. Fit-ħul tad-divorzju il-Prem-ministru vvota kontra r-rieda tal-poplu kif espressa fil-referendum fil-waqt li ġeffri Policino Orlando u Jasmine Muljet ivvutaw kontra l pożizzjoni tal-Partit Nazjonalista kontra dan id-dritt ċivili. L-ewwel sfida mid-deputat Franco De Bono kienet meta telaq il-barra mill-Parlamentu ma vvutax fil-kwistjoni tal-assistenza legali waqt l-interrogazzjoni. Franco De Bono reġa għastijena nar il-ġima fil-vot tal-mozzjoni mres mill oppożizzjoni oppozizjoni li kienet titlo par riżenja ta' Austin wara l-falliment fit-trasport publikum.